Il-housing hija priorità ewlenija fil-pjan ta' ħidma tal-kandidat tal-elezzjoni ta' mexxej tal-Partit Laburista id-Deputat Robert Abela. F'konferenza tal-aħbarijiet ippropona li eluf ta' djar madwar il-Gżejjer Maltin f'żoni ta' abitazzjoni jiġu restawrati u jintużaw għal skop ta' housing soċjali u affordabbli. Dan minflok immorru għal għażla konvenjenti u nużaw art verġni għal blokok sħaħ ta' housing. Robert Abela propona d-diskussjoni twaqqif ta' entità li xogħla jkun li tilqa' l-interess ta' dawk li jkunu jridu jbiju l-proprjetajiet tagħhom għal dan l-iskop. Il-ħsieb ikun dak li s-sidien jitħallsu l-prezz tas-suq. L-entità tagħti preferenza fix-xiri dawk id-djar li l-aktar huma qodma u dilabitati. Bil-għan aħħar ikun dak li ssir riġenerazzjoni soċjali f'diversi lokalitajiet. Il-finanzjament tax-xiri u l-manutenzjoni tad-djar ser ikun iffinanzjat minn bonds li jinxtraw mill-pubbliku. B'hekk is-sidien ikunu l-Maltin u l-Awċin u mhux il-Gvern. Ir-realtà turina li hemm numru ta' familji, mijiet ta' familji li għaddejjin minn dbatijiet. Jien ma nistax ninjora din ir-realtà. Sar ħafna, għamilna ħafna f'dawn l-aħħar snin f'dan ir-rigward tal-housing soċjali imma fadal iżjed xi jsir. Fadal iżjed xi jsir biex kulħadd ikollu li ta' ċavetta għad-dar tiegħu. Nemmen ħafna f'dan il-prinċipju ta' ġustizzja soċjali, nemmen fiż-żgħar, nemmen fil-batut u nemmen ukoll illi żgħiru l-batut huwa dan il-mument li ntellawhom il fuq sabiex ikollhom drittijiet daqs kulħadd u l-kwalità ta' ħajja tagħhom titjieb u titla' l fuq. Dr. Robert Abela temm jgħid li l-idea bħal din taħdem f'diversi pajjiżi Ewropej u hija waħda mill-prijoritajiet tiegħu fil-kampanja flimkien il-qudiem. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.